Wara inizjattiva ta' ħaddiem li jaħdem fil-qorti ta' Għawdex, il-pubbliku jista' japplika għal riċerka dwar testmenti pubbliċi u testmenti sigriti b'mod elettroniku. Ta' dawn id-dettalji l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li spjega kif sa ftit jimilu il-pubbliku rid imur fiżikament ir-Reġistru Pubbliku jew fir-Reġistru tal-Qorti Ċivili skont iċ-ċirkostanza. Fl-2015 kien hemm 10,500 ordni għal riċerki ta' testmenti pubbliċi u ma' 8,991 riċerka għal testmenti sigriti. Stefan Rodoligo, IT System Manager ta' Identity Malta, fisser kif b'din l-inizjattiva il-pubbliku jista' japplika minn sit elettroniku tal-Gvern permezz tal-e-form u jirċievi ir-riżultat ta' riċerka bil-post tad-dar. Darba jdaħħal id-dettalji tiegħu jista' jkompli billi daħħal id-dettalji tal-persuni li jixtieq jordna testament fuqhom, jista' jdaħħal iktar minn persuna waħda u għandek ukoll għażla fejn wieħed jista' jordna sija testament min naħa tar-Reġistru Pubbliku, testament min naħa tal-qrati jew inkella jordnhom it-tnejn. La darba id-dettalji kollha jiddaħħlu jista' jafas next jdaħħlu f'Payment Gateway u minn hemmhekk jirċievi notification dak il-ħin u rċevuta tal-riċerka tiegħu. Il-Ministru Bonnici qal li s-servizz il-ġdid ikompli mal-kullana ta' inizjattivi li ttieħdu fil-qasam tal-ġustizzja. Fosthom is-servizz ta' emails lill-avukati bid-digritt tal-qorti u bit-transkrizzjoni tax-xhieda, SMS lil partijiet fil-kawżi u lill-avukati dwar differimenti u emails bl-informazzjoni ta' riżultat tan-notifika lill-avukati. Il-Ministru tenna l-impenn tiegħu li jkun hemm aktar simplifikazzjoni tal-proċeduri tas-servizz biex iċ-ċittadini ikomplu jinqdew aħjar.